Se jkun investiti kwarta miljon euro f'kampanja digitali dwar Għawdex. l din il-kampanja estensiva ta' reklamar digitali u għalli Għawdex jiksepar fin aħjar bħala destinazzjoni turistika u l-fondi miksuba se jkunu kruċjali. Il-segretarju parlamentari għal-Fondi Ewropej in Borg spiega kif intervent ta' din xorta jgħinu sabiex tkompli tiġi ġenerat aktar ekonomija f'Għawdex. Il-politika ta' koezjoni li fuqa u ma' bazzati il-programmi tal-Fondi Ewropej taħseb sabiex tnaqqas id-disparita bejn zoni eh, li huma vantaċati aktar minn oħrajn eh, f'reġjuni differenti madwar l-Unjoni Ewropea. Ovvjament iżira wċija eh, tikkwalifika f'din id-definizzjoni għaliex ovvjament għandek insularità doppja eh, meta tiġi sabiex eh, anke fis-settur ta' turisti eh, tkun eh, vizibli u wkoll eh, iżuruha aktar nies. Il-kampanja hija mifruxa fuq ċur sa' novembru 2015 u timmira li l lil fl f'livell iktar kompetittiv b'mod partikolari fil-qasam tal-medja soċjali. Il-proġett jiffoka wkoll fuq suq partikolari bħal avventura u l-ivvjaġġar kulturali waqt li kompli jiffrex it ma' mas-sena kollha. Il-Ministru għal Anton Refalo spiega kif proġetti bħal dawn jilgħu aħjar għal bidliet fis-settur turistiku llum il-ġurnata u din il-kampanja mhix inizjattiva iżolata. Aħna żidna biktar minn 50% il-budget nazjonali allokat għal promozzjoni ta' dina l-gżira. Naħseb dan il-mod bil-mod kif aħna il-nexxina u kol nirranġaw u kol il-websajt tagħna visitgozo.com għedin namlu il-websajt tagħna iktar user-friendly fejn emmek aħna għedin naħdu riklamar iktar qawwi l-gżira uċija